Mela darba kien hemm mara xieħa li kienet waslet fit-tarf ta' ħajjitha. U matul omora kienet immemorizzat ħafna versi mill-Iskrittura. Kienet tħobb l-Iskrittura u kienet tirrepetihom u tgħidhom u terġa' tgħidhom. Il-vers favorit tagħha kien mill-ewwel ittra l Pietru, kapitlu 1 vers 8 li jgħid lilu għalkemm ma rajtuhx intom tħobbuh. Fih għad li issa m'intomx taraw intom temmnu. Fih intom tifirħu b'ferħ glorjuż u li ma jistax jitfisser. Aktar ma kibret fi żmien però bdiet tinsa dawk il-ħafna versi li kienet tgħallmet. Imma dan il-vers partikolari baqgħet tiftakru u tirrepetih. Lilu għalkemm ma rajtuhx, intom tħobbuh, fih għad li issa m'intomx taraw intom temmnu, fih intom tifirħu b'ferħ glorjuż u li ma jitfissirx bil-kliem. Għall-aħħar però anke dal-vers bdiet titlef biċċiet minnu. U kull ma kienet baqgħet tiftakar minnu kienet lilu tħobbuh, fih intom temmnu. U fl-aħħar ġranet ta' ħajjitha anke dan il-ftit kliem tilfitu ħlief għal kelma waħda. Fih. Sal-aħħar nifs baqgħet tirrepeti. Fih. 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 Kienet tilfet il-Bibja kollha għajr għal din il-kelma. Imma f'din il-kelma żammet il-Bibja kollha għax fih fi Kristu għandna kollox. Jien naħseb li għalhekk kien li l-Mulej ħallilna din l-ikla b'tifkira tiegħu biex ma ninsewx, biex nibqgħu niftakru fih. Għax meta nitilfu kollox, meta ninsew kollox, imma jibqana Kristu, aħna ikollna kollox. Kristu hu kollox għalina.